Fl-2023 żaru pajjiżna aktar minn 3 miljun turist biex bekk inqabżu l-livelli rekord tal-2019 is-sena ta' qabel pandemija bi 8.3%. Dan tħabbar waqt konferenza fejn fiha ġew żvelati riżultati turistiċi għall-2023. Fil-fatt tul din il-konferenza li ġiet indirizzata wkoll mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo intqal kif pajjiżna u wieħed mill-ewwel destinazzjonijiet li rnexxilhom saħansitra jaqbżu il-livelli ta' qabel pandemija. Fi preżentazzjoni dettaljata mid-deputat kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Leslie Vella ġie spjegat kif l-2023 tqattaw aktar minn 20.2 miljun lejl minn viżitaturi f'pajjiżna biex bekk hawn ukoll ġiet irreġistrata żieda ta' 5% fuq l-2019. Fis-sena ta' qabel pandemija, il-viżitaturi qattaw f'pajjiżna aktar minn 19.3 miljun lejl. Minn barra hekk inqabeż ir-rekord tal-2019 f'dak li għandu x'jaqsam spiża tat-turisti. Fil-fatt is-sena li għaddiet intefqu 2.7 biljun euro f'pajjiżna, ċifra li taqbeż dik tal-2019 b'20%. Fl-2019 intefqu 2.2 biljun euro. Dan ifisser li għal kull persuna li żaret pajjiżna sena li għaddiet intefqu medja ta' kważi 900 euro b'nefqa ta' 132 euro għal kull jum. L-aqwa destinazzjonijiet li kontribwew għall-influss rekord ta' turisti f'pajjiżna kien l-Italja, ir-Renju Unit, Franza, l-Ġermanja, Polonja u Spanja. L-Italja u r-Renju Unit kontribwew għal 18.4% u 18.1% tal-waslit f'pajjiżna, waqt li Franza, il-Ġermanja, il-Polonja u Spanja kellhom sem ta' 9.6%, 7.3%, 5.6% u 3.8% rispettivament. Il-maġġoranza tat-turisti, jiġifieri 33.5%, żaru pajjiżna bejn Lulju u Settembru, 28.4% waslu bejn April u Ġunju, 23.2% bejn Ottubru u Diċembru u 14.9% bejn Jannar u Marzu. Fil-fatt hawn il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef innota kif qed jintlaħaq bilanċ aħjar bejn l-istaġuni differenti li dan juri kif l-isfida tal-istaġjonalità qed tiġi indirizzata b'suċċess. Il-maġġoranza tad-destinazzjonijiet Ewropej irreġistraw żieda fin-numru ta' turisti li minnhom ivvjaġġaw lejn pajjiżna fuq l-2019 filwaqt li pajjiżna rnexxielu jilħaq dan it-tragward importanti sena qabel iż-żmien ippjanat. Qegħdin naraw ukoll li qegħdin inkabru t-turiżmu mill-pajjiżi barra l-Ewropa u dak huwa t-tir li jmiss għal pajjiżna li nkabru t-turiżmu li ġi pajjiżna l-esperjenza li lest jonfoq iżjed ħalli nkomplu nkabru dħul mit-turiżmu u t-turiżmu jibqa' pilastru ewlieni fl-ekonomija Maltija. F'reazzjoni separata l-Prim Ministru Robert Abela wkoll esprima sodisfazzjon tiegħu għal dan ir-riżultat pożittiv filwaqt li sostna l-importanza li issa pajjiżna jaħdem iktar biex jattira turiżmu ta' kwalità. Issa nemmen li fadlilna l-ambizzjoni li jmiss dan il-pajjiż dik li mmorru lejn turiżmu ta' kwalità għolja. U hemmhekk fejn fadlilna nemmen ħafna u ħafna x'naħdmu u hemmhekk fejn jekk tgħid li waħda mill-ħolmiet li għandi għal dan il-pajjiż hija li nimirħu lejn dan is-settur hemm ħafna interess f'pajjiżna